Il-Partit Nazzjonalista tipprova jagħti l-impressjoni li fl-1998 tal-għajnuna kollha tiegħu biex il-Partit Laburista dak iż-żmien jibqa' fil-Gvern. Fost dawk li tkellmu fuq din il-linja kien hemm id-deputat Nazzjonalista Francis Zammid Dimek. L-Oppożizzjoni kienet qed toffri t-triq lill-Gvern biex jibqa' Gvern. U tagħtu way out ngħidu għaliex. Ma tajda nispjega fil-qosor. Fil-qosor. Għaltlu m'hemmx għalfejn tgħid li inti tidħol fl-Unjoni Ewropea l-politika tiegħek mhix hekk. Żomm in-negozjati għaddejjin. Ejja nagħmlu kumitat bejnietna. Ejja neżaminaw x'ikun il-pakkett li jkun akkwistat għal Malta jekk Malta tiddeċiedi li tidħol fl-Unjoni Ewropea. L-istess iddikjara l-Europarlamentari Nazzjonalista Simon Busuttil. Dakinhar, dak iż-żmien fit-98, il-Partit Nazzjonalista ġab ruħu aħjar minn dak li qed iġib ruħu issa l-Partit Laburista għaliex ta' kull ċans kemm lill-Gvern mingħajr ma millu mozzjoni ta' sfiduċja. Fl-aħħar sigħat One News żvela kif ir-rekords parlamentari juru li f'Marzu tal-1998 l-Oppożizzjoni Nazzjonalista ta' dak iż-żmien kienet resqet mozzjoni ta' sfiduċja fil-Gvern Laburista. Iffirmata mill-kap tal-Oppożizzjoni ta' dak iż-żmien innifsu Edifin Kadami bit-titlu Mozzjoni ta' sfiduċja fil-Gvern. Iżda mhux biss. Dikjarazzjoni li kien għamel l-eks Segretarju Generali Nazzjonalista Joe Saliba immedjatament wara l-elezzjoni ġenerali tal-1998 iġib fix-xejn il-ftaħir tal-Partit Nazzjonalista dwar kemm mill-Oppożizzjoni 14-il sena ilu rid jgħin lill-Gvern Laburista. Bil-kontra, Joe Saliba kien ftaħar li l-Partit Nazzjonalista kien irnexxielu iwaqqa lill-Gvern Laburista. Partit illi tilef l-elezzjoni fl-1986. Fi żmien 20 xahar irnexxielu jwaqqa Gvern leġittimu jew le ma nafx u jerġa' jitlaw. Minkejja li fis-snin li għaddew il-kampanja elettorali tal-Partit Nazzjonalista dejjem tmexxiet mis-Segretarju Ġenerali, Joe Saliba tant huwa fdat minn Lorenz Gonzi li llum għażlu bħala wieħed mill-istrateġisti biex jgħin fit-tfassir tal-kampanja elettorali tal-elezzjoni ġenerali anke jekk dan suppost huwa xogħol Pawlu Borġ Olivier.